Il-Ministeru għall-Edukazzjoni u Xogħol irċieva u aċċetta r-riżenja ta' Filipp Rizzo minn kap uffiċjal eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tada. Fistqarrija tal-Ministeru għall-Edukazzjoni intqal li flittra ta' r-riżenja Rizzo l allegazzjonijiet folots u bla bażi kontra l-Ministru Evaris Bartolo li b'xi motiw ieħor żammi li jirrapporta każi tal legazzjoniet ta', -ta korruzzjoni. Dan il-fat kien miċħut kategorikament flitra l-Ministru bad bħala risposta l-Rizzo u li kienet t-publikata. Saħan t-sitra jir l-Ministru għall-Edukazzjoni il-rapport tal-legazzjoniet dwar t-meċġija u ħlas ta' commissions fl-FTS, għabel Rizzo. Fil-fat jir-rizulta l-Ministru marant il-Polizija fit-12 settembru Rizzo informa l-Chairperson tal-FTS li se dan fi 26 settembru. Min barra li publika l-korrespondenza kolla l-Ministru Bartolo Bati Tratarizzo u t-weġiba għalija li l-Kommissjoni kontra l-Korruzzjoni li l-Internal Audit and Investigations Department l u l-Kommissarju tal pulizija u uffra l-Kooperazzjoni sħiħa tiegħu. L-istessama li is segretarju Permanenti bil-Risposta tiegħu li l-Rizzo fejn bat li tratijaw li l-Autoritajiet imsemmija.